Qed inżuru l-garax ta' Manuel u Mauro Portellis, ġimgħa li għaddiet laqgħajnikom ma' Mauro u tkellimna fuq parti mill-kollezzjoni, illum ħallaqgħakom ma' Manuel u kif wieħed jippretendi minn kull kollezzjoni serja hemm il-karozzi moderni, hemm il-karozzi li waslu biex isiru klassiċi, u mbagħad hemm il-veru klassiċi, u hawnhekk qed naraw forsi eżempju per eċċellenza. Tieni daqsxejn background ta' dan il-modell. Kif għal Mauro l-ġimgħa li għaddiet, il-passjoni għal Alfa Romeo ila minn żmien ġifieri ovvjament bdejta jien u għaddejta influenzajta lit-tifel. U naħseb illi f'kull kollezzjonista tal-Alfa Romeo jekk ma jkollokx jew l-Alfa Spider id-duetto ġifieri tal-anni 70 jew kellha l-Iskalino. Jisek ma tkunx għal-fista biex najtek ta' vera. Ta' vera, puro sangue. Puro sangue, għankomplu bil-frażi taljana. Il-Spider, il-duetto kelli u biħejta u nixtieq nikdema u kif jgħid in-Malti u nerġa' nġiba hawnhekk. Biss imbagħad jien u t-tifel rajna li sort of di jonqosna fil-kollezzjoni tagħna u kont konna tlajna għaliha Treviso. Minn Treviso, xtajtu? Kienet kondizjoni? Kienet kondizjoni biex najtek passabli, għanajtek. Ma mux għall-standards. Pero mux għall-standards li nishtiqo għahna. Allura bdejna l-proġett li sort of namlu up to standards tal kif kienet toħroġ il-GTA fin 1960s, late 60s. Jiġri ħatkun GTA meta? Replika ta' GTA. Yes. U l-specifications u l-dettalji li qegħdin noħolqu fuqha huma bbażati fuq waħda oriġinali li konna biex ngħidlek studjajnaha flejnaha l-kelma propja fil-Mużew tal-Alfa Romeo ta' Milan. Mortu hemmhekk, ħadtu ir-ritratti u qed irreplika. Qegħdin nagħmlu xi ħaġa simili. X'inhu huma l-aktar kambjamenti ovvji? Il-kambjamenti minn kif kienet toħroġ dak iż-żminijiet kienu anki il-Madguards li kienu il-miftuħin, kienu jwessawhom. Dana kienu jsiru għal żewġ motivi, wan biex ikunu jistgħu jwessaw it-tires u jkollha aktar stabilità grip mal-art. U tu, anki minħabba GTA, Gran Turismo alleġġerita. Kienu biex iħaffu kemm jista' jkun. U kienu jaqtaw il-Madguard, jiġifieri jekk tqisha hawnhekk huwa void u jsiru tal dak iż-żmien aluminium jew kellha fiberglass il-modell biex ngħidlek ir-replika kif qed isiru dal-aħħar. U kienu per eżempju, għandek dettal ta' rivets. Qed nara ħafna rivets fil-fatt, hemm ħafna użu ta' rivets. Għax minn flok kienu jiweldjaw u jużaw allura meta stagħmel il-welding qed tuża l-ħadid. Huma kienu jippreferu li jużaw l-aluminium biex dejjem hi tkun ħafifa kemm jista' jkun. Magni kienu dejjem daw il-tipiċi 16 u 18, din se jkollha magna 16 il-millesej. U kienet il-karozza biex ngħidlek tal-epoka dak iż-żminijiet tal-tracks Qed nitkellmu fuq ir-rivets jekk wieħed isegwihom sew. Surprise li mhumiex kollha preċiżi. Eżatt, dak huwa apposta għal xi ħud forsi jonkella min ma jkunx daqshekk intis, ja forsi jkun. Jgħidaw ma kienx qed jafu x'qed jagħmlu meta waħlu. Però aħna wkoll wara li għamilna ċertu riċerka, daw kienu jsiru litteralment mill-lejla n-nar daw il-conversions fil-karozza biex l-għada. Track side ġifieri biex l-għada. Inti titfaħħa fuq it-track. Allura ma kienu ġiġi jidri li għaw u li għaw. Anke f'dak il-level ta' dettal. Dak il-level zammin jom l-istek kif pajn. U għaw kullum kienu ġifieri rivets anke għawek mal. Mela body sprayat, qed nara l-body panel żem fuq l-esti wkoll, il-magna? Il-magna bħalissa qiegħda tiġi biex ngħidlek
rebuilt ġo Katania, għanda ħbib tagħna, ħbib tiegħi u ta' Mauro qed jippreparaw ħinna. Kif insibu għax anki l-COVID tefatna ftit lura minħabba li ridna nimmu. Biss fetħet opportunitajiet oħra. Biss fetħet opportunitajiet oħra. Għal-modelli oħra. Għal 33 ta' t-tifel. Ġbien titlas għallija di u tiġi fitjata, wiring harness, etc. Il-harness tal-electric u snafjen. U bat tiġi lura. Niġi lura. Għal-final finish. Hopefully tkun lista, yes. Mill-antik morru għal-modern, biss il-konċett. Jibqa simili, il-4C, esperiment interessant immens mill-Alfa Romeo. Jibqa simili għas-sempx raġuni li din ħolqu koncept l-Alfa Romeo bil-4C illi hija biex ngħidlek karozza ħafifa immens. Alleġġerita, reġgħet. Alleġġerita again. Però diddarba bil-materjal ovvjament li qed jintuża llum. Ħafna carbon fiber. Hija tal-karbonu. U għandha magna biex ngħidlek il-klassika tal-Alfa 1750 li kien anke dawn joħorġu bis-1750, però terbu. U rnexxilhom joħorġu brake horsepower. Rnexxilhom joħorġu brake horsepower di toħroġ normali 200 kważi 250 brake horsepower. U però din qiegħda tjunjata minn Alfa Holix tal-Ingilterra u bħalissa qiegħda 290 brake horsepower. Karozza tal biex ngħidlek ġennitni li ġifieri rġajt tulit mill-ġdid. L-attenzjoni għad-dettall tal-Alfa Romeo kulħadd jafa, biss dan huwa mudell partikolari u x'hekk limited edition. Eżattament, din rridu ngħidu wkoll li din hija one of 500, in-numru tagħha hija 328 model. Ġifieri miex modell biex ngħidlek bħal oħrajn. Toħroġ biftit iktar accessories u dettal. Bissum, bat sirtu tafu għara li xtajtuwa, li kien hemm accessorju wieħed partikolari li fil-fatt ma kienx inkluż magħha. Interessanti għaha li wara ftit riċerka li għamel Mauro, sirna nafu li dawn meta il-Limited Edition meta kienu ġew ordnati minn Sidom, mill-first owner, l-Alfa Romeo kienet ħarġet model żgħir sort of bħala regal, bħala souvenir tal-akkwist li tkun għadek kif għamil. Urnexxinna nġibuh mill-Ingilterra dal-modell. Sibtu sit oriġinali li kien żammu wara li beħħ il-karozza. Li kien żammu u kien batunna insomma wara li ftehmna prezz fuq għax ovvjament approfitta ftit. Mhux hekk bla dubju. Però għal-qalbna ħafna x'għandna l-oriġinali bil-modell kollu. Bl-istess numru 328 magħha. Aħna narġaw nagħmlu appuntament ma' telespettaturi biex narġaw nintaqgħu ma' Mauro u nitkellmu mbagħad fuq il-modelli li fadal fil-kollezzjoni.